Ġodajna wieħed kellibsa l-Prim Ministru u Għasta xejn! Xej, u għaz tista' tiftaħ diqa u tuħu Messaġġ ċar mill-bdiewa u residenti ta' madwar il-Matab li jinsabu irrabjati e kif għal darb'oħra l-gvern iddeċida li jeqret aktar eliqi b'riżultat li skont dawn il-bdiewa huma se jispiċċaw litteralment bla xogħol. Waqt niġġielet nibqa' niġġielet sakemm l-aħħar qatra dem inħallija. Fejn twelid? Irridu nħallu wara. U lebda gvern! Mut fuq mill-liġi! U ħajjieħu l-artijiet li baqgħana! Il-kwistjoni hija dwar proġett tal-Wejser fiż-żona tal-Matab skont il-Gazzetta tal-Gvern l-ammont ta' rabba li ser tinsteraq għal dan il-proġett se tkun ta' 226 tomna jew 254,144 metru kwadru, żona li kbira daqs 35 ground tal-futbol. Fl-aħħar jiem, fl-istess żona, Net News żvela li skart li l-familji Maltin jisseparaw fi djarhom qed jiġi mħallat fl-istess żona li l-Gvern irid ikabbar. Fl-aħħar jiem staqsejna lill-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia jekk saritx konsultazzjoni. Bdiewa ma' residenti fl-akwati tal-Matab in-Naxxar tkellimtu għaliex qed jgħidu li ma tkellimtux. Qed nitkellmu kemm mal-Kunsilli Lokali rispettivi kif ukoll mal-bdiewa. Għalulna li ma tkellimtux. Mela, qed nitkellmu wkoll mal-Lands Authority biex il-korsa li l-liġi tina nagħmluha magħhom ukoll. U jitkellem ma' Net News li tkellem li tkellem magħna jekk id-dieb. Jien qed ngħidu minn hawn id-dieb mhux veru tkellem magħna. Għajdulu li mhux veru tkellem magħna. Mhux veru tkellem magħna. Mhux veru tkellem magħna. Id-dieb, għajdulu li hu id-dieb. ħajgħidlek il-verità ta' jgħidlek li trid tisma' daqshekk. Inutli jiġi jitkellem. Kella jiġi għajja l-20 bidwi. Ġew 200 bidwi ħasra, mela 20 bidwi. Ma' dawn il-bdiewa u residenti qatt ma saret konsultazzjoni dwar dan il-proġett massiċ, tant li apparti din il-protesta fil-qorti saru żewġ protesti ġudizzjarji mill-bdiewa u mir-residenti biex jitwaqqaf dan il-proġett. Fl-aħħar jiem id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Robert Kutajar nida wkoll petizzjoni kontra l-erda ta' din l-art. Kien biss wara dan kollu li fit-tmiem il-protesta, il-Prim Ministru Robert Abela wara li ġie daru mal-ħajt mar jiltaqa' ma' dawk li kien fadal fit-toroq u qal li se jkun qed jiltaqa' magħhom issa meta l-proġett diġà ġie deċiż mill-Gvern. Konferma li konsultazzjoni qabel ma saritx. Preżenti għal din il-protesta kien hemm id-deputati tal-Partit Nazzjonalista Edwin Vassallo, Robert Kutajar u Marija De Guara flimkien mas-Sindku tan-Naxxar Enmeri Muscat Fenekadami u numru ta' kunsilliera.